Is-settur tat-turiżmu f'pajjiżna qed jesperjenza rkupru li ma bħalu wara sentejn ta' pandemija. Dan jiġdu stħarriġ maħdum bejn l-Assoċjazzjoni ta' Ristoranti u l-Lukandira l-MHRA flimkien ma' Deloitte li ma stħarriġ taħarsa lejn il-kwalità u l-kwantità ta' turisti li jżuru Malta. Hawn ġie nnutat li fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena, it-turisti li żaru pajjiżna nefqu kważi 90% tas-somma li nefqu t-turisti fl-istess perjodu fl-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. Ġie nnutat ukoll kif in-nefqa medja ta' turisti tul din is-sena kienet ta' €120, żieda ta' 4.6% mill-2019. Skont iċ-ċifri tal-istħarriġ l-ammont ta' turisti li żaru Malta fl-ewwel nofs ta' din is-sena huma 75% tat-total ta' turisti li żaru Malta fl-2019. Hawn ġie nnutat ukoll li l-btala medja ta' turist tal din is-sena kienet itwal minn dik tal-2019. Fi stqarrija l-President tal-MHRA Tony Zara qal li dan l-irkupru huwa riflettiv tar-reżiljenza tas-settur turistiku iżda huwa xhieda tal-isforz kollettiv tal-stakeholders f'dan is-settur, fosthom il-Ministeru għat-Turiżmu, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, l-Air Malta u l-membri tal-MHRA. One News kellem mal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Mikallef li spjega kif l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA qed tipproġetta li din is-sena se jżuru Malta ma' 2.2 miljun turist. Huwa sostna li dan l-irkupru beda ma' tneħħija ta' restrizzjonijiet malbuta mal-pandemija. Fakkar kif l-ewwel xhur ta' din is-sena l-varjant Omicron fixkel kemm xejn is-settur turistiku, iżda minkejja dan ix-xhur ta' wara raw irkupru b'saħħtu. Mikallef qal li l-MTA xorta waħda għandha sfidi qudiema sabiex is-settur tat-turiżmu ikompli jissaħħaħ. L-ewwel impenn tagħna huwa li nżidu l-flajs lejn pajjiżna minn iżjed destinazzjonijiet, nżidu l-frekwenza tagħhom la jkollna s-sits aħna naħdmu mbagħad biex nimlewhom bit-turisti lejn pajjiżna. Qegħdin naraw illi nilħqu l-irkupru tagħna ma jqala xejn għax hemm ħafna fatturi li wieħed jista' fixklu l-pjanijiet tagħna sal-aħħar tal-2024. Huwa sostna li dan kollu ma kienx ikun possibbli mingħajr ħidma sfiqa waqt u anke wara l-pandemija. Dan ifisser li l-ħidma li għamilna mhux biss f'dawn l-aħħar xhur, manka tul il-pandemija fejn bqajna nippromuovu lil pajjiżna fil-pajjiżi fejn inġibu t-turisti minnhom ħallit il-frott l-istrateġija tal-Gvern, tal-Ministru tat-Turiżmu, tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qiegħda turi li qegħdin fil-triq tajba tal-irkupru aħjar minn li stennejna. Nkomplu naħdmu għal qoddim ħalli nwettqu l-istrateġija tagħna l-10 snin li ġejjin.